Kompla jinstema l-każ kontra Matthew Grech, Mario Camilleri u Rita Bonnici li qed jiġu akkużati li promovew prattiċi ta' konversjoni brabta mal-orjentazzjoni sesswali f'xandira diretta fuq il-medja soċjali. U dim il-Maġistrat Monika Vella huma l-koll qed iwieġbu li mhux ħatja. Fi seduta tal-ġimgħa xedet Cynthia Kirkop, waħda minn dawk li kienet daħlet rapport għand il-Pulizija dwar dan il-programm. Hija saħqet li meta semet id-diskussjoni ftakret f'memorju koroħ li kellha fil-passat. Fi xi dan tqal kif laqda li taħdem favur id-drittijiet tal-LGBTIQ+ l-MGRM ġiet infurmata dwar dan il-programm. Apparti ta' Kirkop daħlu wkoll żewġ rapporti oħra il-Pulizija minn tnejn minn nies differenti. Kirkop semmiet kif f'okkażjonijiet differenti rat lil Matthew Grech jagħti intervisti u jitkellem dwar kif kien omosessuali u jkonverta mill-omosessualità. Ix-xut qalet li għamlet rapport għax ħasset li d-diskors ta' Grech kien tappan il-kredibilità tal-persuni LGBTIQ+ u tkellem favur tal-prattiċi ta' konversjoni.